Il-Korp tal-Pulizija ċċelebra l-208 snin minn mindu twaqqaf, snin ta' ħidma bla waqfien favur is-sigurtà tal-pajjiż u fuq kollox taċ-ċittadin. Il-Korp tal-Pulizija twaqqaf mill-ewwel Gvernatur Brittaniku Thomas Maitland sena wara li twaqqaf il-Gvern kolonjali. Għal din l-okkażjoni fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt ġiet iċċelebrata qudiesa solenni. Fl-omelija tiegħu fil-preżenza ta' għexieren ta' membri mill-Korp tal-Pulizija minn kull taqsima, l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna ikkwota talba ta' San George Prega u għalli l-missjoni tal-Pulizija mhix faċli. Għax il-missjoni tal-Korp tal-Pulizija missjoni mhix faċli. Hija dik li tkun il-preżenza tal-valuri għoljin tas-soċjetà f'mumenti li żjed ibsin u ta' sfida. L-ordni pubbliku huwa qafas fejn aħna ngħixu ħajjitna fil-libertà, fis-sikurezza u fir-rispett lejn xulxin. U mhix missjoni ħafifa li inti tiżgura l-ordni pubbliku f'ambjent fejn ħafna drabi tiltaqa' ma' aggressività, ma' atteġġamenti antisoċjali jekk mhux ukoll kriminali. Huwa ringrazzja lil Alla għal protezzjoni li jagħti lill-membri tal-Korp. L-Arċisqof Charles Scicluna għamel referenza wkoll għal motto tal-Korp tal-Pulizija Domine Dirige Nos li tfisser mulej id-dereġina. Il-ċelebrazzjoni solenni ġiet animata mill-banda tal-Pulizija taħt id-direzzjoni tas-Sur Mazz tal-banda tal-Korp l-Assistent Kummissarju Anthony Kassar. Preżenti għal qudiesa kien hemm ukoll il-President ta' Malta George Vella, il-Prim Imħallef Market Kuti, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri, membri oħra mill-Korp Dixxiplinati u membri mill-Korp Diplomatiku.